Tnedit skema għall-żgħażagħ għawdxin li għandhom bejn is-sittax u l-għoxrin sena u qed ifittxu xogħol. Il-parteċipanti eliġibbli għal din l-iskema se jingħataw opportunità ta' xogħol mas-settur privat jew organizzazzjoni volontarja f'Għawdex stess u jirċievu 90 euro fil-ġimgħa għal total ta' 450 euro f'5 ġimgħat. Il-Ministru Għawdex Clint Camilleri spjega li b'din l-iskema il-Ministeru se jħallas lil min iħaddem sa 20 siegħa fil-ġimgħa. Imbagħad min iħaddem jista' jagħżel li jagħti inċentiv liż-żgħażagħ u jkompli ħaddimhom jew jiżidilhom is-sigħat. Eliġibbli biex japplikaw huma iż-żgħażagħ għawdxin kollha li qed jattendu istituzzjoni edukattiva bħal skola sekondarja, l-MCAST, l-ITS, il-Junior College u l-Università. Il-Gvern ser jkun qed jagħmel tajjeb għal 20 siegħa fil-ġimgħa fejn imbagħad ukoll inkunu qegħdin niċċentivaw lill-employer sabiex mod ovvju jew iżid il-ħinijiet tax-xogħol jew anke jestendi l-perjodu ta' din l-esperjenza mal-istess employer. L-applikazzjonijiet se jinfetħu bejn it-2-6 ta' Lulju sa mhux aktar tard minn nofsinhar tal-ġimgħa 10 ta' Lulju. Wieħed jista' japplika online fuq is-sit elettroniku www.mgoz.gov.mt. Tinħeġġeġ li żgħażagħ kollha ta' bejn 16 u 20 sena għawdxin sabiex japplikaw għal din l-iskema li propri ser tiftaħ fis-6 ta' Lulju fejn wieħed jista' japplika b'mod online u fejn il-Gvern ser ikun qed jagħti biex nagħmlu hekk dan is-sussidju għal 5 ġimgħat sħaħ mill-ewwel ġimgħa ta' Awwissu sal-ewwel ġimgħa ta' Settembru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.